Għafna drabi nassoċjaw l-ispazju mal-illonċar ta' rockets, mal-osservazzjoni ta' smewiet u mal-missjonijiet fuq il-qamar jew lej pjaneti oħrajn. Madankollu l-ispazju aferm aktar minn hekk, u t-teknoloġiji li huma relatati ma' dan il-qasam illum il-ġurnata jiffurmaw parti mill-ħajja ta' kuljum tagħna. Forsi ferm aktar milli qatt nobstru. Għatta riċerkaturi u individwi li jaħdmu fil-qasam tal-infrastruttura tal-ispazju tlaqgħu flimkien mill-Kunsill Malti għax-Xjenza u t-Teknoloġija l-MCST biex jaqsmu r-riżultati tar-riċerka tagħhom li minnhom qed tibbenefika s-soċjetà. Preżenti kien hemm ukoll esperti mill-Aġenzija Spazjali Ewropea li hija organizzazzjoni intergovernativa dedikata għall-iżvilupp tal-kapaċitajiet tal-Ewropa fil-qasam tal-ispazju u li fiha 22 pajjiż Ewropew membru. Malta mhix membru tal-Aġenzija, iżda tikkollabora mill-qrib magħha. Id-direttriċi tal-istrateġija, r-riċerka u l-affarijiet tekniċi tal-MCST, Ruth Debrinkat, ikkummentat li diversi riċerkaturi preżenti setgħu jiddiskutu d-diversità tar-riċerka li ssir f'dan il-qasam. Minha l-MCST għandu lan li jippromuovi aktar riċerka fuq space, kif ukoll ninvestu fil-capabilities u fil-capacity tar-riċerkaturi tagħna u l-infrastruttura li tintuża biex issir ir-riċerka. Il-Kunsill Malti għax-Xjenza u t-Teknoloġija ilu għal dawn l-aħħar 5 snin jiffinanzja riċerka spazjali. Eżempji ta' proġetti f'dan il-qasam li nataw fondi mill-MCST jinkludu kif wieħed jista' juża modi ta' sensjar mill-bot sabiex isir moniteraġġ tal-movimenti fil-qjan tal-bajjiet żgħar Maltin. Proġetti ta' riċerka oħrajn jinkludu l-evalwazzjoni ta' ritratti mis-satellita biex jistudjaw it-tibdil u l-użu tal-ilma fleli jużati għall-bidja u l-użu ta' ritratti multispettrali sabiex jiġustmati l-parametri tal-kulur tal-baħar fi żoni kostali Maltin f'dettall mirqum ħafna li qatt ma seta' jsir bħalu qabel. Anki s-settur pubbliku jagħmel użu sinifikanti mir-riċerka spazjali. Preżenti għad-diskussjonijiet organizzati mill-MCST kien hemm ukoll id-direttur tad-Dipartiment tax-Xjenza, l-Applikazzjonijiet u t-Teknoloġiji Futuri tal-Aġenzija Spazjali Ewropea, Gordon Campbell. Huwa tkellem mod partikolari dwar kif is-settur pubbliku qed jagħmel dejjem iżjed użu minn data satellitari biex jissorvelja oqsma bħall-ambjent it-trasport u l-baħar u qal li hemm diversi setturi li fihom l-Aġenzija Spazjali Ewropea hija impenjata li tgħin lil Malta. These things have to be monitored as part of Malta's commitments for European environmental protection regulations, and what we're seeing is the government agencies that actually have to do that monitoring, they're increasingly wanting to use satellite data. Ir-rappreżentanti tal-Aġenzija Spazjali Ewropea għalu li bil-parteċipazzjoni fl-attivitajiet spazjali, il-Gvern ta' Malta qed jinvesti fil-futur tal-pajjiż.